B'investiment ta' aktar minn 3 miljun euro se jsir l-ewwel ċentru ta' komunità terapewtika u ta' rijabilitazzjoni għall-adolescenti kemm tfajliet u ġuventur ta' taħt 18-il sena li jabbużaw mid-droga. ċentru li huwa possibbli wara li ġie iffirmat ftehim bejn il-Ministeru għall-Familja, Drittijiet tat-Tfal u Solidarjetà Soċjali u l-Caritas. Ftehim li se jippermetti li il-Caritas tagħmel użu minn art kbira ta' madwar 9,000 metru kwadru fil-limiti tal-L-Ewwel fis-Siġġiewi. Dawn il-minuri bi problemi serji ta' droga sal-lum kienu qed jitħaltu ma' persuna ta' età ħafna akbar minnhom. Bl-istudju juru li dan jista' jxekkel il-proċess ta' rijabilitazzjoni effettiva. Id-Direttur ta' Caritas, is-Sur Leonid McKay, spjega li dan iċ-ċentru ilu mistenni snin twal. Għal ħafna snin kellna diversi sejħiet minn realtajiet differenti, inkluż il-ġudikatura, inkluż mill-qasam tal-edukazzjoni, għal ċentru speċjalizzat, servizz speċjalizzat għal minorenni tfal ta' taħt 18 sena illi diġà qegħdin ibabsu ma' xi sustanza jew oħra. Iċ-ċentru li fih 10 tikmamar tas-sodda se joffri spazju adegwat biex dawn il-minorenni joħorġu mill-vizzu tad-droga. Bid-Direttur ta' Caritas spjega li t-tendenza hija li meta persuna tibda tabbuża mid-droga sa minn età żgħira tibqa' dipendenti fuqha sa meta ssir adulta. Fil-fatt matul is-sena li għaddiet, il-Caritas ħadmet ma' 41 żagħżugħ Malti ta' bejn l-14 u 17-il sena li kienu qed jabbużaw minn sustanzi illeċti. Bil-maġġoranza tagħhom kienu subien u studenti. Għalhekk iċ-ċentru għandu lan li jindirizza ir-realtajiet ta' dawn il-minorenni u jagħtihom l-opportunità li jirabilitaw ruhom anke psikoloġikament. Permezz ta' dan il-ftehim wara li kien il-Gvern li avviċina lill-Caritas numru ta' xhur ilu ser nkunu qegħdin nagħtu servizz li huwa affukat għal minorenni illi l-bżonnijiet tagħhom huma kompletament differenti mill-adulti. Il-Gvern se jkun qed jinvesti wkoll 750,000 euro fis-sena biex iċ-ċentru jkun jista' jopera bl-aqwa mod kif spjega l-Ministru għas-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon. Il-Ministru Falzon qal li jemmen li l-Caritas hija l-aktar organizzazzjoni li kapaċi taqsam l-esperjenzi tagħha u ssarraf f'riżultati konkreti u tanġibbli lil dawn iż-żgħażagħ. Huwa investiment importanti għax qed nikkejterjaw għall-ewwel darba għal faċilità li hija indirizzata speċifikament għal rijabilitazzjoni tal-minuri tagħna li għandhom problema ta' droga. Il-Gvern għandu impensji hawnhekk qed nitkellmu dwar investiment tal fuq minn 3 miljun euro f'dak li hu l-bini u l-infrastruttura u mbagħad qed nitkellmu madwar investiment ta' 3/4 miljun euro fis-sena lejn l-operat tiegħu. Hija xi ħaġa li bħala soċjetà rridu nagħmluha u nagħmluha bil-qalb. Iċ-ċentru se jkun qed jilqa' fih minorenni li jabbużaw mid-droga u li jiġu referuti mill-awtoritajiet u oħrajn li jiddeċiedu li jibdew il-programm ta' rijabilitazzjoni.